Rivoluzzjoni soċjali, libertajiet ċivili ġodda, tkabbir ekonomiku bla preċedent. Dawn kienu l-qofol ta' 3 snin ta' ħidma ta' Gvern Laburista immarkati f'konferenza tal-aħbarijiet fejn il-Prim Ministru Joseph Muscat elenka l-aqwa kisbi tal-pajjiżna fl-aħħar 36 xahar. Lilin minn retorika politika l-Prim Ministru ta' spjega kif permezz tal-valuri soċjo-demokratiċi tiegħu il-Gvern qed jagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies. Fil-waqt li tal-lista ta' bidliet il-Prim Ministru qal li dawn waslu għall-akbar tkabbir ekonomiku fl-aħħar 15-il sena. Pilastru ewlieni għal dan it-tkabbir ta' 6.3% kien it-tnaqqis fl-income tax għal kulħadd. Kien hemm kollox iktar minn 48,500 persuna li ibbenefikaw fit-tnaqqis tat-taxxa. Li bejniethom dawn in-nies ibbenefikaw qed jieħdu fil-bwiet tagħhom 60 miljun euro. Settur ewlieni li ra qabża fil-kwalità kien dak tat-turiżmu. Kif jgħid il-qawl, mit-turiżmu jiekol kulħadd. B'rekord wara l-ieħor f'dan is-settur, il-lukandiera marru aħjar, investew aħjar u l-impjiegi issaħħu. Il-futur huwa wieħed pożittiv hekk kif miżuri tal-Gvern qed jixprunaw l-investiment fis-settur. Il-roħs fil-kontijiet tad-dawlu tal-ilma għan-negozji f'dawn it-3 snin ta' 50 miljun euro fis-sena lin-negozji. Il-50 miljun euro fis-sena lin-negozji qiegħda twassal għal aktar investiment għal titjib fil-prodott Malti u għal fatt illi qegħdin jimpjegaw aktar persuni. Mill-kontijiet il-familji Maltin u Għawċin gawdew lura 30 miljun euro fi bwietom. Il-prezzijiet tal-petrol u d-diesel raħsu wkoll u l-bot mir retorika negattiva tal-oppożizzjoni. Il-Prim Ministru fisser kif bil-fatti il-familji gawdew minn dan ir-roħs. Familja tipika b'żewġ karozzi iffrankat mill-inqas 10 euro fil-ġimgħa fi vjaġġi tipiċi min u lejn il-post tax-xogħol. B'kollox fis-sena il-poplu Malti u Għawċi qed jiffranka minn ta' qabel ma qabel b'40 miljun euro fil-prezz tal-fuel, fil-prezz tal-petrol u tad-diesel. Dan ir-roħs kien ikkumplimentat b'atta miżuri oħra li katru l-progress li ġib magħha era ġdida, era soċjalista. Joseph Muscat fisser kif 8,000 kopja li xtraw l-ewwel proprjetà tagħhom gawdew minn 5,000 euro dota permezz tal-eżenzjoni mit-taxxa tal-boll. Aktar minn 900 student li repetew baqgħu jirċievu l-istipendju. Il-pensjoni tar-Romol bdiet tingħata sħiħa u l-mediċini out of stock saret problema tal-passat. Dan fost ħafna kisbiet oħrajn, inkluż miżuri li naqsu l-abużi fuq il-benefiċċji soċjali, żiedu l-produttività u naqsu il-qatt. Niftakru kif fl-2014 il-kap tal-oppożizzjoni kien jitkellem dwar kriżi ta' xogħol. Kien jgħidilna illi għandna wisqat. Illum il-ġurnata qegħdin fl-inqas rata u fl-inqas numru ta' nies qiegħda fl-istorja, ġifieri mhux biss għandna bħala persentaġġ imma in real terms il-numru ta' nies qiegħda mar lura għal pratikament 30 sena ilu meta n-nies li jaħdmu kienu u l-popolazzjoni kienet ferm inqas mill-nija llum. Iżda min ma japprezzax minn fejn tlaqna ma jistax jifhem fejn wasalna u inqas fejn sejrin. Fil-waqt li ta' rendikont ta' aktar suċċessi għal il-Gvern se joffri sisin sodi biex fis-sentejn li ġejjin Malta tkun verament l-aqwa fl-Ewropa. Għandna l-kwistjoni ta' dak li għandu x'jaqsam mal-infrastruttura, il-metodi ġodda ta' kif naħdmu fl-infrastruttura, il-metodi ġodda ta' trasport pubbliku, il-konnessjoni bejn Malta u Għawdex. Dawn huma ftit mill-prijoritajiet illi aħna konvinti illi ħanku qegħdin naħdmu dwarhom, li ħanaħdmu tajjeb dwarhom, li ħanku qegħdin naħdmu dwarhom biex inwettquhom fis-sentejn u nofs li għandna qudiemna b'tali mod li din il-bidla tkun waħda permanenti, tkun bidla li qed isseħħ fil-veru sens tal-kelma. Grazzi ħafna.